Il-ħadd tard wara nofsinhar in-negozjant Jorgen Fenek reġaġi arrestat sabiex ikompli jiġi interrogat mill-investigaturi fil-Kwartieri Ġenerali tal-Pulizija. Fistqarrija l-Pulizija qalet li Fenek reġa' qiegħed fil-kustodja tal-Pulizija. Dan wara li s-sibt wara nofsinhar kellha tieqaf ħessrem l-interrogazzjoni ma' Jorgen Fenek b'rabta mal-qtil ta' Defni Karwana Galizja minħabba li ħassu ġieħu kellu jittieħed l-isptar. Minħabba l-kundizzjoni medika tiegħu huwa ttieħed l-isptar taħt il-kustodja tal-Pulizija. U fuq rekomandazzjoni tat-tabib l-investigaturi kellhom jagħtu ċans 24 siegħa oħra sabiex ikellmuh. Huwa ngħata l-pulis bejl għal 24 siegħa u matul il-lejl tas-sibt u l-ħadd filgħodu kien qiegħed fl-appartament tiegħu f'Porto Mazo taħt sigurtà stretta mill-Pulizija. Il-ħadd fi 3:09 wara nofsinhar huwa reġa' ġie arrestat għat-tielet darba f'ħames tiegħim mill-Pulizija mill-appartament tiegħu f'Porto Mazo. Minkejja li Jorgen Fenek ittieħed l-isptar dan ma waqafx l-investigaturi milli jkomplu bl-investigazzjonijiet. Fil-fatt l-investigaturi użaw il-ħin sabiex ikomplu l-interrogazzjoni tagħhom ma' suspettat middleman, raġel ta' 41 sena, u jkomplu jiġbru aktar evidenza. F'dawn l-aħħar jiem fil-Kwartieri Ġenerali tal-Pulizija, Jorgen Fenek bdew isirulu żewġ interrogazzjonijiet separati. U qed jiġi interrogat mill-kap tal-iskwadra tal-omiċidi u l-investigatur ewlieni fil-qtil ta' Defni Karwana Galizja, l-Ispettur Keith Arnaud, assistit mill-Ispettur Kerd Zara, b'rabta mal-qtil ta' Karwana Galizja. Qed jiġi interrogat ukoll mill-assistent kummissarju Ian Abdilla dwar allegazzjonijiet ta' ħasil ta' flus. Nhar il-ġimgħa filgħodu Jorgen Fenek der fil-kustodja tal-Pulizija fil-Marina ta' Porto Mazo fejn bdew isirulu xi tfittxijiet fuq il-jott li ġie arrestat fuq u l-erba' filgħodu. Li ma tfittxijiet irriżultaw fin-negattiv. Jirriżulta li l-Pulizija kienet ilha żomm għajnejha fuq dan in-negozjant ewlieni għal numru ta' ġimgħat. Saħansitra bħala prekawzjoni il-Pulizija kellha kontroll assolut fil-portijiet u fl-Ajruport Internazzjonali ta' Malta sabiex Jorgen Fenek ma jitlaqx mill-pajjiż. Bl-erba' kmieni filgħodu l-Pulizija raw lil Fenek jitla' fuq il-jott tiegħu u beda jsalpa l barra mill-Marina ta' Porto Mazo. Huwa ġie arrestat ftit minuti wara meta l-jott ġie interċettat mill-Forzi Armati ta' Malta fuq il-baħar viċin Pembroke meta allegatament Jorgen Fenek prova joħroġ mill-pajjiż. Idħol fuq 1.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq 1 permezz ta' 1 Play.